aktar minn 12,000 persuna attendew għal kunċert tant mistenni tal-BBC Concert Orchestra fil-Fossos il-Furjana li din is-sena ħadd titlu ta' ABBA vs Bee Gees. Is-seba' edizzjoni ta' dan l-ispettaklu ikkonferma ruħu bħala wieħed mill-akbar avvenimenti fil-kalendarju tas-sajf Malti fejn eluf ta' nies ingħaqdu biex jiċċelebraw il-mużika ta' żewġ gruppi ikoniċi li ddefinixxew ġenerazzjonijiet sħaħ. Din is-sena l-produzzjoni laqgħet fuq il-palk aktar minn 70 mużiċist tal-BBC Concert Orchestra taħt id-direzzjoni tas-surmas tagħhom flimkien mal-kantanti Natalie Paris, Nathan James, Oliver Tomset u Kirsten Joy. Magħhom ingħaqad ukoll il-preżentatur Brittaniku magħruf Ryan Clark li żied element ta' preżentazzjoni dinamika matul is-serata. Għal dawk li ma setgħux jattendu, il-kunċert se jixxandar fuq BBC Radio 2 fl-4 ta' Ottubru li ġej. L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu tenniet il-gratitudni tagħha lejn il-BBC Concert Orchestra, it-tim tekniku, il-partners kollha kif ukoll l-eluf ta' spettaturi li jagħmlu din l-edizzjoni waħda memorabbli.